Minkejja l-kampanji tal-Partit Nazzjonalista u dawk qrib tiegħu li jsejħu lilhom infushom is-soċjetà ċivili, il-Maltin, għalkemm imniktab dak li ġara lil Daphne Caruana Galizia, ma jemnux li pajjiżna u xi mafia state kif hawn min qed jipprova jgħid li hu. 51.5% qalu b'mod ċar li ma jaqblux meta mistoqsijek fil-pajjiż hawn xi atmosfera ta' biża' wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Kienu biss 26.3% li qalu li jaqblu ma' dikjarazzjoni bħal din. 55.7% qalu b'mod ċar ħafna li ma jaqblux li Malta tissejjaħ mafia state, filwaqt li kienu biss 13.5% li jaqblu ma' dikjarazzjoni bħal din. Intant, l-istess ħarriġ juri fiduċja rekord fil-Prim Ministru Joseph Muscat bit-titlu Muscat Trust Rating at All-Time High li stħarriġ juri kif il-fiduċja fil-Prim Ministru hija fl-iktar livelli għoljin. Stħarriġ li konferma wkoll l-istess riżultat tat-torċa ftit tal-jimilu u jindika maġġoranza assoluta ta' iktar minn 71,000 vot għal Partit Laburista li kieku kellha ssir elezzjoni għada. Fil-fatt, il-Prim Ministru fdat minn 53.7% biex żied bi 2.8% għal fiduċja meta mqabbel ma' stħarriġ simili li sar f'Ottubru li għadda. Adrian Delia li diġà kien l-iktar mexxej li kellu livelli baxxi ta' fiduċja kompla jnaqqas u niżel għal 15.2%, tnaqqis ta' 7% meta mqabbel ma' Ottubru li għadda. B'hekk Delia qed ikollu trust rating ferm inqas minn ta' Simon Busuttil li kien il-mexxej li wassal il-Partit Nazzjonalista l-ikbar telfa mill-indipendenza l-hawn.